Hom irrakkontat fil-qorti kif raġel prova jaħraq ħajjin lila u lil-bina f'ħażabbar. Michel Camilleri xedet u dim il-maġistrat ġo mifsud f'każ fejn konflitt bejn żewġ familji wassal biex akkużat bl-attentat taqtil tagħha issa hemm Alvin Pulicino, raġel ta' 26 sena. Gavin Spanjol, kuġinuh ta' 21 sena, qed ikun akkużat li kien kompliċi miegħu. Alvin Pulicino u Alex sieħeb ta' oħta li għandha tifla u skont ix-xhieda fil-qorti il-vittma tgħinha fit-trobbija tagħha. Bidmuh ħireġ minn għajnejha, il-mara rrakkontat kif wara ġurnata xogħol, flimkien ma' wlieda subien ta' 13 snin u missierhom kienu sejrin il-bandli. Sakemm waqfu d-dar u l-missier daħal ġewwa maż-żgħir, waqfet karozza misruqa minn Gavin Spanjol u li fiha kien hemm Pulicino. Dan tal-aħħar ħareġ u beda jitfa' l-petrolju fuq il-karozza tagħha u jistaqsiha jekk hix qed tibża minnu. Hemm fetaħ il-bieba tal-karozza u prova jaħraqha. Iżda l-lighter ma bdiċ tieħu. Sakemm hi u bina ta' 10 snin ħarbu mill-karozza u maru fid-daħla ta' quddiem id-dar. Hemm beda jafasa mal-ħajt b'katina tal-ħadid. Ir-raġel ra dan kollu meta ħareġ jiġri barra għax sema l-istorbju. U fil-qorti, Jean-Paul Camilleri irrakkonta kif beda jisma' lill-Pulicino jgħajjat noqtlok, noqtlok, ma nċedix qabel noqtol lil xi ħadd minnkom. Il-maġistrat ċaħat it-talba l-ħelsim mill-arrest anke għax sema kif dan ma kienx l-ewwel każ u mhux l-ewwel rapport li sar quddiem il-Pulizija kontra Pulicino, li fl-awla kien imwissi wkoll diversi drabi minħabba diversi mossi li beda jagħmel.